min is-sorpriż tal-li kull ma jsir nhar it-tnejn sa jsir fejna fien nżidu dak u nżidu l-ieħor. Għalet nilu ta' il-faxxa tisfel tiegħek kemm trid. Għax jiena x'stilla għaddi ngħid li l-faqar nkakka wieħed għandna jmissna nistgħu jinqabad l-isqofatta li aħna bħala MCSD li hawn il-faqar Malta għandna nkunu ta' mistkija aħna, nistħu aħna, nitkellmu bil-miljuni u nitkellmu qasna f'kemm. U mbagħad tispiċċa li tmur kont mistieden jien tal-tkiċin hawn. Subkiċin. Subkiċin u jkun hemm 130 kuljum ta' biex jiklu ta' tnejdu ta'. Ex-Ar Pola Bela, il-President tal-Malta Chamber of SMEs, waqt li kienet jiddiskuti il-budget waqt il-programm NetLife fejn saħaq li dan se jkun budget b'ħafna sfidi. U għalhekk il-Gvern għandu jżomm saqeħ mal-art u mhux joqgħod jiftaħar li aħna l-aqwa fl-Ewropa. Dan fil-waqt li kompla jappella lill-Gvern sabiex joqgħod attent u jkun realistiku. Pola Bela wara wkoll id-diżappunt tiegħu għal mod li wieħed jiġu stmati n-negozjanti Maltin mill-Gvern ta' Roberta Bela. Bil-President tal-Kamra tal-SMEs jgħid li l-barranin qed jiġu stmati ħafna aktar mill-Maltin. Hawn Pola Bela spjega kif negozji kbar barranin f'Malta bħalma huma n-numru ta' supermarkets ħalsu 5% taxxa, waqt li supermarkets lokali u negozji oħra żgħar ikollhom ħallsu bil-35%. Waqt il-programm NetLife deru koll l-sentiment ta' diżappunt li kellu Pola Bela lejn il-Gvern għal fatt li Roberta Bela qed juri sens ta' rabja lejn in-negozjanti. Jiena ma qatx jaħna taf inti li ma ndurux mal-lewża. Qedlu hawn sentiment Prim Ministru kontra n-negozju ġejna. 10 snin ilu ma kienx hekk kienet l-ispeċi kienet bdiet u mbagħad bdew tant qalu li huma pro-business u daraffa u veru. Dejna nimxu għal dik la' issa qisu hemm pika bejn l-istituzzjonijiet tal-Gvern hekk min jgħid kontrina l-iktar, kontra n-negozju. Pola Bela wara wkoll id-diżappunt tiegħu għal mod kif qed jiġu trattati dawk il-ħaddiema li għandhom ħin li tbaxxi. Ħanibdew rridu naqsu l-ħaddiema minn barra diġà hemm okkażjonijiet fejn jgħidulhom isma' inti m'inti skill biżejjed allura jisek m'intix tajjeb issa x'għan nagħmlu. Issa kien nista' għandhom bżonn in-nies, sa nagħmlu, ma nsibuhomx? Il-budget li se jiġi preżentati tnejn se jkun qed jixxandar b'mod dirett fuq Net Television b'edizzjoni speċjali ta' NetLife li tibda fil-5:30 u tibqa' sejra sal-11 ta' filgħaxija. Preżenti fl-studios diversi unions u korpi kostitwiti, kif ukoll kollegamenti diretti ma' barra l-Parlament u mal-ġurnalisti ta' Net News.